Minħabba aljenazzjonijiet diversi, in-nies m'għadhomx iżuru l-presepji. Dan kien il-messaġġ prinċipali tal-presepista Jean-Pierre Mifsud li ta' lil Net News. U spjega kif jixtieq għajjem għarfien dwar il-presepji u li dawn jistħoqilhom ħafna xogħol li eventwalment ma jiġix rikonoxxut. Jean-Pierre Mifsud qed jesebixxi l-presepju tiegħu għal pubbliku għas-7 sena konsekuttiva ġewwa Triq Espedito Catania Ħażabbar. Il-presepju huwa mfassal fuq xeni bibliċi li ġraw fil-lejl qaddis tal-miliet fuq kobor ta' 110 pied kwadru magħmul minn ġibs, ġeblo u karta pesta. Il-presepju huwa mimli pasturi magħmulin lokalment minn Ġesmond Mikallef u apparti dan kollu, il-presepista dawal il-presepju b'dawl li jinbidel skont il-ħinijiet differenti tal-ġurnata. Dan isir flimkien ma' mużika li toħloq atmosfera li ddaħħal lil pubbliku lid dilettanti fix-xenarju tal-presepju tradizzjonali Malti. Mifsud jisħaq li permezz tal-presepju wieħed ikun jista' jiftakar it-tifkira u l-veru tifsira tal-miliet. Spjega wkoll li maġbija ċentrali ta' Ġesù Bambin fil-presepju hemm marbutin l-umiltà, il-faqar, l-imħabba u s-serenità. Mifsud spjegalna li presepju bħal dan isir mill-ġdid kull sena u li x-xeni bibliċi jistgħu jvarjaw minn sena l-oħra. Kompla jgħid li l-presepju saħansitra jitkisser fit-tmiem tal-istaġun tiegħu. Il-presepju se jkun miftuħ għal pubbliku sas-6 ta' Jannar u jiftaħ kuljum mill-10 ta' filgħodu sal-ofsinhar u mill-5 sa' 9 ta' filgħaxija.